Hashtag Bonello Minuti għalulna. Meta sente ilu tajtuni d-data ta' t-tieġ konna għadna li baqa ħafna. Imma l-lum inħarsu l-ura u ngħidu li żmien tar. Kienet ħbiberija li waslitkom saw sirtu tafu l-xulxin bnejtu ħafna flimkien ċert persuas nixet għalija. Dal-għodu Sharon għatlu nħares il-qoddim biex narak tistennini fuq l-artal. Stennik u għasalt u minna u ftit minuti uħra se nisimawkom tajdu din liva l-xulxin. To let the rest of our lives decide.